Kien ilu ħafna jissemma li l-Gvern ta' Muscat se jippreżenta riforma tal-Kunsilli Lokali u issa li l-White Paper waslet, avolja 6 xhur tard, skoprejna li l-Gvern ħejjab kollox 40 proposta f'dan id-dokument. Meta wieħed iqis li l-Oppożizzjoni kienet preżentat dokument bi 80 proposta, dan ifisser li l-maġġoranza tal-ideat u l-inizjattivi tal-Partit Nazzjonalista ġew litteralment mormija min-naħa tal-Gvern. Oriġinarjament il-Gvern kien se jagħti ġimgħa konsultazzjoni fuq dan id-dokument. Issa t-taħdidiet se jdumu għaddejjin 6 ġimgħat, li 15 minnhom se jaqgħu fil-perjodu tal-budget. Lilin minn dan kollu interessanti wieħed jidħol fid-dettalji ta' dak li qed jiġi propost. Pereżempju, waħda mill-proposti hi li tinbidel l-isem tal-liġi u minflok qatt dwar il-Kunsilli Lokali se jiġi qatt dwar il-Gvernijiet Lokali. Jiġifieri għall-Gvern il-bdil tal-isem hi kkunsidrata waħda mill-proposti li qed iressaq. B'mod aktar tangibbli, il-Gvern se jaqta' l-kumitati amministrattivi li jammontaw għal madwar 16. Filwaqt li l-kwistjoni dwar jekk is-sindki u x'ħajjiġu full-time ma ġietx deċiża. Din is-sena l-Kunsilli Lokali qed ifakru l-25 sena mitwaqqif tagħhom b'idea li kien sawwar f'realtà il-Partit Nazzjonalista.